Kważi miljun euro dan huwa l-ammont li se tirċievi Malta mill-Unjoni Ewropea sabiex pajjiżna jsew il-ħsarat li kkawżat il-maltempata Harry f'diversi żoni tal-pajjiż. Fil-fatt din il-ġimgħa l-Kummissjoni Ewropea approvat pagamenti bil-quddiem li ammontaw għal aktar minn 100 miljun lil Malta, lil Portugal u lil Spanja taħt il-Fond ta' Solidarjetà tal-Unjoni Ewropea. Il-pagamenti bil-quddiem isegwu l-applikazzjonijiet tal-appoġġ preżentati minn Malta u miż-żewġ pajjiżi l-oħrajn. Il-Portugal se jieħu 65 miljun bil-quddiem waqt li Spanja se tieħu 37 miljun minn dan il-fond li mindu twaqqaf l-2002 provda 11 biljun euro fajnuna għal emerġenzi u diżastri naturali. Malta se tirċievi ħlas bil-quddiem mill-Unjoni Ewropea ta' 931,000 euro. Pajjiżna kien intlaqat mill-maltempata Harry bejn it-19 u l-21 ta' Jannar. Dan iċ-ċiklun qawwi kien ġab miegħu arar ħsarat tul il-kosta fuq l-infrastruttura u anke fil-portijiet. Dan apparti effetti diretti fuq is-sajjieda u l-opri tal-baħar u anke l-bdiewa u r-raħala.